Iħomijaj, miħina liħor ħan il-taqaw ma diversi mistidna, aktar tart nix t-najdilkom li għanna l-Dr. Charles ma li għad li huwa consultant fil-diseases, infectious diseases. Pero biex nibdew propju anka s-soġġet għanna ma għanna l-Dr. Endro. Kif inti, Dr. Andrew? Tajbin ħafna. Illum t-fajna naqri serja, lix il soġġet il-ġurnata t il-li u fil-fat. Naħseb bħala l-ewel mistoqsija verament bazika u forsa ħan irrepet u forsi ħan u xiftit hija AIDS u nisimgħu HIV. X'inhi hija differenza li ġieli HIV positive u ġieli ngħidu AIDS? L-HIV hija l-infection bil-virus. Dan huwa virus għal virus ġviri tal irjiħat u viruses li kkawżaw infections oħrajn. Uwa virus li kawza l infection Infection li tattakka l-immune system tal-bnida, meġifiri s-sistema l-li jahna ehm, n kontra l-infezjonijiet. Issa, l-AIDS ija kważi kważi l-lum il-ġurnata laqqas ija daqsek marufa bħala AIDS, iktar ehm, HIV infection avanzata iktar ġit marufa l-lum il-ġurnata. Ija, meta ehm, di l-HIV infection, wara ħafna snin telep is sistema ta' l-immunita ta' dak li kun. U bħala rizultat un-bat dal-bnidem jizviluppa il kondizjoni li jja fej em, ma' jkunx jista iktar jidġilet kontra ċertu infezzjonijiet li fi bnedmin li ikollom il-sistema l immunita li tkun normali taħdem so ma jaqbadomx daw it-tip ta' infections. Um, it Mumiex infections t tista' tajt komuni. Infections opportunistiċi najdu l-om, ġifiri per eżempju mikrobu illi normalment ikun jiex um, fċertu post fil-ġisem fil jew li kieku kenna s-sistema taħdem normali, għatma ma kien jinfettana, pero peress li s-sistema tal-immunita ma tkunx taħdem kif suppos so kun wik ħafna, taw l-infezzjoniet opportunistiċi um, jinfettaw l-daw -da, il pazzjenti li kunu morda il kondizjoni tal-HIV avvanzata. Umbat, ħafna minnom daw kunu kondizjoniet pjuttos serji li jistaw jaffetwaw il pulmun il-moħħ, il-ġilda u fl-aħħar mill-aħħar jista' jirriżulta li daw jitilfu ħajjithom minħabba. Tiddeterjora il-way of living biex niftemu, l-wa darba jinti kontatja dan il-virus. Allura mbagħad il-ħajja għad inbidillek ħafna. Iktar tard anka ma Dr. Malia Zopparda ħan itkellmu dwar il-kura il-li anka tinata għaw Malta għalija din infezzjoni u xet jiġri. Pero għabel xejn, Semmejt li jinti bħalmet tuħu rieħ. Issa, rieħ tiħdu għalix ovjament xaħat t-kun fengna fjena dan la fferk dak nasib t-kellim diversi drabi. L-HIV ija iktar komplikata u tammin nishtiq namel dan l-enfasi illi iktar komplikata għaxan kadak l-ewel serviz li kena vera med asir dinja ħaġa li għanna bżon nidrawa u nitalmuwa illi inti l-HIV ma tistax tuħoda għalix ħadd bidej xi ħadd u n importanti li niċċaraw għaliex naf li hawn stigma kbira dwara. Kif tittieħed l-HIV? Kull mod li tista' tittieħed l-HIV? L-iktar naħseb mot komuni li tista' tittieħed hija kuntatt sessuali. jew bej raġel u mara, jew bej raġel u raġel ieħor. u mhux biss flat sessuali anki ġifiri jekk kunem kuntat em, ta' partijiet ġifiri tal-ġisem tal b'nidem u u koll. Issa, imbarra ekk, tista' t-tieħet u koll mid-dem, per eżempju, meta xaħat juża siringi, jisċerja siringi ma' xaħat tiħor li kun infettat bil-marda. Fortunatament, Malta mish daqsek problema fid fi drug addicts li għanna unek però pero xorta I mean, I mean, għataw għalla volja għem serviz li dak li kun jistajmur il-poliklinik u it-tuħ siringi li jkunu notfa Fil-fat pa lissa, għanti praparajt innaw ko xi xie ritratti u xie vizuali li nista nikon anka narrawo Um, Fil-fat l-għal wahda dik um, sam, idu, ahna, um, um, li semmejna fej persuna jkolla xtaqsam minnajr protection, iġifiri jgħetna jgħu għahna minnajr ma jintużaw kondoms, Lak il-mot iġifiri li t-istat għax jgħek jintużaw il-riskju jonqos, mux jiġi eliminat kompletament, pero jonqos sustanzja, mot iġifiri sustanzja għal t, -t, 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 -t. Xorta mux eliminat. Mux eliminat kompletament. Em riskju zaħir ħafna ħafna. Emma xorta jista jkun em riskju. kif kifadna sharing needles. Issa meta najdu mid dem jista jittihet meta xaħat jixxeri needles ma persuna li tkun infettata. Tista tittiħet u koll meta jintużaw prodotti illi per eżempju najdu għahna il-tatuż lum il-ġurnata saru ħafna aktar popolari. Aw Malta, ovjament, il-postiet fej jisiru daw u ma notfa u l-nidils ikunu steril, pero jekċaħat per eżempju jisifer jenna fi mur l-Azja jew l-Afrika. U ma jafx da, għajmin I mean, fej daħal biex jamilla di pinġija irrit jota attenta x'daw daw għajmin I mean, u ma needles li um, jinvolvu d-dem. U d-dem, meta jinvolvu d-dem, jista jkunem dal-mikrobu li għaltetu li ma tkunx taf fej għamilta jew min u min uża dik il-labra għabel tista um, tiħu marda li hija tibqa ħajtek kolla u jowle? piercings u koll jekk intużaw l-istess ġifiri apparat, jekk per eżempju persuna, for skont kem jinvolvu dem, u piercings mux, I mean, dejem ikunem xiftit, imma ovjament. Anki per eżempju um, prodotti ta' dem mhux dejjem ikun hemm virus fid-dem biex dak li jkun jiġi infettat. ġifiri forsi piercings il-riskju xorta jgħatem imma mux daqs. Semmejtu għalix sar mm -hmm. fashionable ħafna, sar trend li kollok il-piercing, ġifirin u attenti għattenti anka fejn u mm għant -hmm. minn tkun edha ta' dawn l-affarijiet. HIV cannot spread mm -hmm. true. Kem fuq id-dem u li xtart najt, per eżempju, għabel anki meta persona kienet tiħu xie transfusion ta' d-dem, jikolla id-dem, forsi għaxi kolla xie accident, Qabel kienu jihdu infections minnek u koll innis, pero ovvjament l-lum il-ġurnata fostijiet li kunu pal-Malta, insomma l-Europa stati. Daw jiġu ċekjati, pero jekk persuna jinnnaf tkun, eżempju, l-Afrika, jew l ażja u jinnnaf kollax accident u jikolla bżon transfusion, daw mux dajem kunu skrinjati għal-HIVG, jem dak il-riskju zaħiru koll, illi dak li kun jista Fil-fat, il-prevalanza tal-tannis li għandhom l-HIV ma f'dawn il-pajizi tamgħi għaddu xefi. Fil-fat, di l-istampa li s-sebt two-thirds tal-tannis li juma nfettati bl hiv juma fil-Afrika, sab-sahar in-Afrika ġeferi jisu fil-parti tan-nofs u fil-parti t U di, meta rajta isni. Ek, ksax naqrax, tant Afrika Afrikan id-deħlin f'pajizna li -min khomu, em, ma nafux daw minn fejġo l-istoria taħħom u jgħamluwa ma tfajlit u mal l-ġuventur taħna u kollu. Ġifiri, għalek iktar u iktar għanna jistan għajmu awareness taħd il-kondizjoni biex dak li kun ikun jaf kif tittieħed u biex joqgħod attent jieħu ħafna prekawzjonijiet għax din marda qiegħda fostna U importanti għaliex bla preġudizzju bda' preġudizzju ta' xejn. Da ħadd ma ħajkollu fuq moħħu jien għandi jista' jkun iktar raġel jew mara kera jew sabiħa u liktar persuna nadifa jew hija relevanti, ġifiri, din hija xi ħaġa li mistura jafu stess ma jafx jew istess ma tafx illi għanda diġa din l-infezzjoni. Ġifiri, mm -hmm. kemm ta' min narġgħu nappellaw kull sekonda kemm huwa importanti. Doktor Aġus, kif inti bħala general practitioner, bħala tabib tal-familja, kif ħat realizza il-li persuna jaffa għanda din l-infezzjoni? Um, meta persuna ikolla l-infection tal-HIV mux dem tkun taf li tkun infettata sakem ma toħroċ jisa um, l-infezzjoni ikolla ċertu sintomi kifet naraw fu l-screen is sintomi ta meta xaħat jiġi infettat l-HIV u toħroċ il-marda jisa u ma sintomi li piuttost jowver la ħafna ma kondizjoniet li naraw ta' spess u ta' kuljum. Ġifiri per eżempju tarasijiet, deni jintefħu l-glandoli u ġiħ fil-muskoli jistaw jintefħu anki il-fwiet u il-milsa. Il Ġifiri. Ähm, Ma kif per eżempju persuna tibda tħossat kollha ġeħta ras, għandha d-dardin, ħafna drabi ngħidu isek speċi qed n-nawżi. l-ewwel li taħseb ovjament hija f'kundizzjonijiet li huma iktar komuni milli HIV jekk xi ħadd jiġi innaf e, b'dar dir jew b'derija mhux taħseb għandu l-HIV għandu per exemplo, infection fl-imsarn, però Ovjament meta tiħu l-istorja ta' dak li jkun mu um, forsi jennaf jajd li għamil ċertu għaffariet li jistaw ikunu riskjużi. Um, umbat ikunem sintomi illi ikunu assoċati maċurxin, ġifiri per eżempju jennaf ikunem dawk il-sintomi kolla plas ċertu rashes fil-ġilda illi jibdaw għazbu um, l-tabib biex jgħamil iktar testijiet. Um, L-istampa tkun Čara, pero illi -jom Mux ċara, però ikun hemm ċertu affarijiet li t-tabib mill-ewwel li su u jibda jgħid aħjar nagħmlu testijiet oħra. U testijiet ikunu testa d-dem. Testa d-dem biex tkun taf jekk huwa pozitiva l-HIV. U mbagħad testijiet oħrajn biex tkun taf pereżempju kemm hija avvanzata l marda għax li jiġri meta persuna kif għadna qabel tiġi infettata bl-HIV, mhux neċessarjament illi progressa għal AIDS li hija HIV avvanzata fil-fatt l-lum il-ġurnata għaw ħafna medicini li jistaw jikontrollaw il-marda u għaw ħafna nis li jiexu bil-marda tal-HIV u għat, I mean, ma, ma sa saċertu stage li speċi jumbat jimutu bijaw. Skont l-informazzjoni kontet naqra, għandek u kol periodu ta' tletxur li tista tkun konta din il-marda sa kem tiġi tuġruzulta li għandek il-marda ġifri mm -hmm. jekk inti għandek l azdubju għabel ti verifika għandek jisu tletxur biex il-test demi jibda il jekk għandek xie le pero tista teħxu kol ta' taċxur jow snin li jinti kollok l-infezzjoni u ma t-realizzax tista u um, persuna persuna tiħu l-marda um, kifadna ħafna drabi wara t-letxur jisek tkun t ja biex tkun taf. Anki jek per eżempju jinnaf tabib jitnigges blabra u ma jkunx ċert il pazjent jek per eżempju għandux l-HIV u le. Jammel il-test dak il-ħin. Pero un batterit jirġa jirrepeti wara t-letxur biex jkun ċert jek ħax il-marda jew le. Issa il-persuna li tieħu l-infection mux bil-fors il-li ħatu sintomi mill-lowel jista jkunem ħafna snin fej għatma jkunem sintomi. Jumbat meta il-virus jaffetwa iċello li tal-immune system li semmejna għabel tigrava il-kondizjoni, jumbat jibdow joħorġu sintomi, għax kifadna jibda jumbat dak li kun jimrat bċertu mart li u forsi joħorġu xi rashes fil-ġilda u għaffarjitek. U minn emmek, jumbat Dr. Arjus, nirringrazzjak. Tkellimna ftit biex najteg vagament fuq din il-kondizjoni, iktar tard fil-kumpanija ta' Dr. Malja Topardi, itlu għank iktar fil-dettal kif persona, xtib ta' trattamenti għaw dana kollu, jinnir ingrazjak il-ħin presjus għak, per un'apprezzaw bil-alp, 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 il-ġemad diħna ġaw nil-ta' għal-pawza ta' reklami, kif nġulura, għamorru komu kol servizz il-ħajla għana ma' stiv, il-li uwa għandu fil-fat din il-kondizjoni tal-HIV u għanna għaw dan il-klip qasira biex nkunu nafu kol xtib ta' ħaja jissajieġ.